Nofs il-popolazzjoni globali tagħmel riżoluzzjoni għall-bidu tas-sena. Bit-tama li dik li tkun għadha kif bdiet tkun aħjar minn dik li tkun intemmet. Iżda, 10% biss jibqgħu jimxu mal-wegħda li jkunu għamlu magħhom infushom. Dan sostnieh Matthew Bartolo, counselor li qal li biex wieħed iżomm ir-riżoluzzjoni għandu jaqsam affarijiet iżgħar u aktar reali li jistgħu jintlaqgħu faċilment. Importanti ħafna li tagħmel għan. Wieħed nidur aħna long term, mela jiena sal-aħħar tas-sena irid imur il-ġim tliet darbiet fil-ġimgħa. Imbagħad tibda tagħmel short term goals, l-ewwel ġimgħa, x'ħajkun l-għan tiegħi, li nagħmel membership u nimur darbtej. U dejjem tara kull ġimgħa li rnexxilek iż-żomm ma' dak l-għan. U titgħallem iktar fuq hekk innifsek tibda tinduna li jekk ħa nipprova mmur wara x-xogħol mhux ħa jrnexxieli, jekk ħa mmur qabel ix-xogħol forsi għandi iktar ċans. U kull ġimgħa qed tirrifletti fuq l-għan tiegħek wasal x'għalih jew le u x'għandek bżonn timpruvja u tibdel biex tasalih il-ġimgħa ta' wara. Ġeneralment riżoluzzjonijiet isiru biex dak li jkun meta jħares lura jkun rati tjib fih innifsu. Ġri anke jekk forsi riżoluzzjonijiet issa qatt ma żammejthom, importanti ħafna li tħares lura u tgħid jiena din is-sena x'għandu jkun għan tiegħi biex sal-aħħar tas-sena nkun persuna aħjar. Ovvjament l-affarijiet jiġru bħal maġġor sena jgħaddiet u mhux ġej nilħu l-għan tagħna, imma inqas inkunu bdejna billi riflettejna fuq nanfusna u provajna ntejbu l-istat tal-ħajja tagħna.